Insan milkom, madwar 11 sena ilu daħlu fisseħ regolamenti tal-Unjoni Ewropea dwar il-medicina pediatrika bilan li jiffaċilitaw l-izvilupp u disponibilità ta' medicini għat-tfal. Il-figuri juru li dawn il-regolamenti kellhom impatt pożittiv fuq l-izvilupp ta' medicina għat-tfal u l-autorizzazzjoni li tingħata għall-medicina ġdida. Iżda fl-istess ħin, rapport li sar 10 snin wara it-tħul ta' din ir-regolamentazzjoni juru li ma kienx hemm żvilupp ugwali fuq il-livelli kollha terapewtiċi. Dan l-istudju juri li din ir-regolamentazzjoni kienet l-aktar effettiva f'mart li jolqot kemm l-iżżar kif ukoll l-adulti. Ħareġ ukoll li l-iżvilupp li seħħ huwa foqsma ta' riċerka fejn ħafna drabi il-priorità sfortunatament tingħata lill-adulti u mhux lit-tfal. Fi kliem ieħor qegħdin f'sitwazzjoni fejn ma kenniex passi kbar il quddiem fiż-żvilupp terapewtiku għat-tfal fejn jidħol mart rari jew inkella fejn jidħol mart li huwa unikament u speċifiku għat-tfal. Għalhekk li hemm bżonn ta' imbottatura b'saħħi tal-quddiem fl-iżvilupp ta' mediċina għat-tfal fejn jidħlu dawk li huma magħrufa bħala orphan drugs. Problema maġġuri li hemm bżonn li nsibu soluzzjoni għaliha hija nuqqas ta' progress li sar f'riċerka għall-mediċina li tgħin lit-tfal, mod partikolari fejn jidħol mart rari jew inkella kanċer li jolqot lit-tfal biss. Ċertament li dan huwa nuqqas enormi meta wieħed jikkunsidra l-progress kbir li sar biex jiġi trattat il-kanċer fil-kbar. Għalija hija wkoll aħbar xokkanti meta wieħed jara kif il-kanċer huwa l-kawża ewlenija tal-mewt fit-tfal żgħar. Ukollha kemm aħna nafu li meta jkun hemm mewt fit-tfal żgħar minħabba l-kanċer x'inhi trawma kbira mhux biss fuq il-ġenituri imma anke fuq ukoll dawk kollha ta' madwarhom. Allura żgur li wieħed isiba diffiċli biex jaċċetta kif sar tant żvilupp fit-trattament tal-kanċer fl-adulti, però ma jistax jingħad l-istess fil-mediċina tat-tfal. U jidher li r-riċerkaturi huma ddedikati li jsibu modi ġodda ta' kif jitrattaw il-kanċer tat-tfal, però jidher li r-regolamentazzjoni Ewropea hija meqjusa bħala outdated u ħafna drabi qed tkun ta' ostaklu. Għalhekk wasal iż-żmien li l-Kummissjoni Ewropea tuża l-influenza tagħha u żmien li fadal għal din il-leġislatura biex nibdew niddiskutu l-iżvilupp ta' mediċina moderna li tagħti imbuttatura b'saħħitha lill-iżvilupp ta' orphan medicines għat-tfal. Inkunu tassew qed infallu jekk l-iżvilupp li qed isiru fil-mediċina ma jintużawx biex ikunu tfal li jgawdu minnhom. Allum insalmilkom.